Mill-preistorja sa żmien tal-lum, l-istorja tal-Mosta miġbura f'żewġ kotba. Il-Kunsill Lokali tal-Mosta tul dawn l-aħħar xhur ħadem sabiex l-istorja tal-Mosta tkun ippubblikata f'żewġ kotba. Wieħed bit-dettalji dwar l-istorja filwaqt li ieħor jiġbor fih diversi ritratti tar-raħal. L-ewwel ktieb il-Mostin bejn fidi u storja jiddiskuti diversi temi u esperjenzi li għaddiet minnhom din il-lokalità. Ktieb miktub minn Mosti George Kassar li mhux biss adattaha għall-adulti iżda wkoll għat-tfal ta' kull età. It-tieni snedija ta' ktieb ġewwa l-Mosta sar il-ġimgħa l-oħra li fih jiġbor diversi ritratti privati ta' kollezzjonisti ta' okkażjonijiet speċjali bejn l-1860 u l-1980. Il-Mosti hija lokalità fiċ-ċentru ta' Malta fejn maż-żmien minn raħal żgħir kiber popolazzjoni l fuq minn 20,000 persuna. Din il-lokalità hija magħrufa b'mod speċjali għall Bażilika ta' Santa Marija li hija t-tielet l-ikbar kopla fid-dinja magħrufa bħala Rotunda.